Il-Presidenza Maltija tal-Kunsill tal-Unjoni Ewropea se tidħol ukoll fil-festi tal-Karnival ta' din is-sena. Dan kif it-toroq tal-Belt Valletta se jkunu qed jaraw karru ieħor satiriku li ħsieb tiegħu ġej minn karikatura li deret fuq il-gazzetta Ingliża The Guardian lura f'Diċembru li għadda. Ftit jiem il-bot qabel jingħata bidu għall-Karnival One News mar fil-maħżen fejn jinsab dan il-karru. Tkellimna ma' Normal Healy, jew aħjar kif inhu magħruf ma' Bosta iċ-Ċiċċo, dwar x'qed jirrappreżenta dan il-karru. Apparti s-satira, il-karru jinterpreta wkoll diversi karattri ta' mexxejja Ewropej, fosthom dak tal-Prim Ministru Joseph Muscat li biċ-ċokon tiegħu fuq naqa ta' blata jidher li qed jorkestra l-futur tal-Ewropa. Il-karru fih bħal Merkel, May, wara Holland, u bat għanna l-Joseph. Huma differenti mill kif nafuhom, għaxna l-karikaturi jibdel il-persuna. Imma tinduna ta' dak hu, jew diki. U edha il-karru qiegħed imqassam fil-baħar u aħna biċċa żgħira imma niswew naħseb daqshom kemm huma kbar, aħna daqsxejn żgħar u niswew daqshom. Ix-xogħol fuq dan il-karru beda madwar 4 xhur ilu huwa mistenni li jerġa' jagħmel id-dera tiegħu f'Mejju li ġej fil-European Federation of Carnival Cities Annual Convention f'Malta stess. Intant kif konna hemmhekk staqsejna liċ-Ċiċċo dwar l-aħħar irtokki li għaddejjin fuq il-karru. L-aħħar irtokki xogħol ta' żebba ngħidu hekk għax movimenti u kollox lest. U mbagħad għandna n-naħa l-oħra għandna n-nisa bis-sfin u sfin qiegħed marbut mal-pajjiżi li qegħdin. Għandhom żifna tajba, jiġifieri aħna lesti. Kemm noħorġu l-barra sa.